Il-poplu jeħtieġ ikun jaf il-verità kollha. Iskiet u nuqqas ta' azzjoni qed isaħħu l-inkwiet tagħna għalhekk jeħtieġ tinfetaħ inkjesta pubblika li tikxef min naqas u min ħeba fl-iskandlu tal-benefiċċji soċjali. Dan huwa l-appelli li qed jagħmlu fittra uffiċjali preżentata lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru mill-Laqda Repubblika flimkien mal-UHM Voice of the Workers, il-KSU, l-Aditus, Graffiti, Kopin, Daphne Caruana Galizia Foundation, manueldelia.com u Occupy Justice kif il-koll qed jappellaw biex toħroġ il-verità kollha. Fl-indirizz lill-medja, il-President tal-Laqda Repubblika Vivian Cremona saħqet illi laqdiet u l-korpi kostitwiti jinsabu mħassbin bil-cover-up wara l-iskandlu tal-benefiċċji li suppost marru għal persuni b'diżabilità severa. Hija spjegat li l-ex xufier tas-Segretarju Parlamentari Andy Ellul, ċoe Roger Aġus, tkellem dwar l-involviment ta' uffiċjali għolja u ministri fil-waqt li allega li dawn kienu involuti f'allegat cover-up. Manet News Cremona saħqet li l-inkjesta pubblika hija essenzjali illi issir sabiex jinkixef minnu ħati u min huwa wara l-allegat cover-up, inkluż allegatament uffiċjali għolja fil-Korp tal-Pulizija inkjesta illi tikxef ukoll jekk min qed jagħmel dawn l-allegazzjonijiet serji u x'qed jikdeb jew le bilan illi verament issir ġustizzja. L-istituzzjonijiet mhumiex qegħdin jaħdmu wkoll għaliex hemm min qed jagħtilhom. Mela huwa importanti ħafna li nsiru nafu x'inhi l-verità biex jekk dan l-allegazzjonijiet mhumiex veri min qed jagħmilhom imur il-ħabs. Jekk dawn l-allegazzjonijiet huma veri, hemm bżonn li ikun hemm riforma totali biex dawn l-affarijiet ma jsirux. Għalhekk huwa importanti ħafna li insiru nafu l-verità b'inkjesta pubblika. Il-President tal-Laqda Repubblika insistiet li dan l-allegat frodi elettorali biex inxtraw il-voti għandu joħroġ fil-beraħ grazzi wkoll għal whistleblowers madankollu saħqet illi bil-liġi preżenti kif inhi illi l-Uffiċċju tal-Prim Ministru biss għandu is-seta illi jagħti dan l-istatus hija possibbli li s-sigurtà ta' min jikxef tiġi mħarsa tant illi Jonathan Ferris fix-xhur u snin li għaddew kellu jfittex kien fil-qrati. Ma tistax ikollok fiduċja u tikxef x'inhu jiġri jekk il-gvern jappunta persuna rappreżentanta tiegħu li inti wara kollox qiegħda tixli kontra dik l-istess istituzzjoni biex jara inti jekk qed tgħid il-verità u plus sakemm inti qed tagħmel il-kompilazzjoni tal-evidenza għax inti tiġib b'evidenza m'hemmx protezzjoni għalik sakemm inti qed tiġbor l-evidenza, jiġifieri inti tista' tiġi akkużat xorta sakemm qed tiġbor din l-evidenza, jiġifieri inti m'għandek sigurtà ta' xejn. Intanti insistiet li Robert Abela għandu jiftaħ inkjesta pubblika u m'għandux ikaxkar saqajh bħalma ġara fil-każ ta' Daphne Caruana Galizia u Jean Paul Sofia. Finalment, Cremona spjegat li dan l-iskandlu mhuwiex każ iżolat kif il-poplu konxju b'dak li seħħ fit-Transport Malta dan apparti li issa jiġi żvelat skandlu ieħor f'Identity Malta.